Mela raw il-porzjon li jmiss mill-Vanġelu ta' Mattew 23, vers 33. Ġesu qed jitkellem u jgħid: serpenti, nisel illi fat, kif se taħarbu mill-kundanna tal-infern? Minħabba fejn kara, jien se nibgħatilkom profeti u orrief u skribi, xuħut minnhom għad toqtluhom u ssalbuhom u xuħut minnhom issawtuhom fis-sinagogi tagħkom u tippersegwitawhom minn belt għal belt. Ħalli jiġi fuqkom id-demm ġust kollu imxerred fuq l-art, mid-demm ta' Abel il-ġust sad-demm ta' Zakkarija bin Barakija li qtiltu bejn is-santwarju u l-artal. Tassew ngħidilkom dawn il-ħwejjeġ kollha għad jiġu fuq dil-ġenerazzjoni. Ġerusalem, Ġerusalem, li toqtol il-profeti u tħaġġar il-dawk mibgħutin għandha. Kemm sikwit xtaqt niġma' tfal tiegħek flimkien bħalma roqqa tiġma' il-fliles tagħha taħt ġwien ħajja. U ma rettux. Ara, darkom qed titħallilkom id-deżolata jew ħerba. Għax ngħidilkom mintom se tarawni minn issa l-qudiem sa ma tgħidu imbierak minn ġej f'isem is-Sid. Amen. Amen. Missija ta' smawiet inti ikkonvinċejtna illi finalment miegħek għandna x'naqsmu. Inti l-ħalliq tagħna, int li tajtna l-eżistenza, int li qed iżommna ma' kull nifs li nieħdu u nifmu u nirrealizzaw illi iva għad ikollna rroddu kont ta' emailna quddiemek, quddiem it-tribunal tiegħek. Għax aħna mulej kontabli lejk. Inta għamiltna fuq xbija tiegħek. Tajtna raġuni, tajtna intelligenza, tajtna illi nażlu. Għadda stanta tolbuk mulej biex kif inti wassaltna sound kompli taħdem fina bl-ispirtu tiegħek, tatina li nkunu ta' bil-ħaq imwissija. U fl-istess ħin nkunu motivati mill-imħabba tiegħek sabiex inkomplu niġru l-tiġrija tal-fidi li hemm qudiemna. Kol mulej tolbuk għall-żgħar u żgħażagħ tagħna kif se jitlu fil-kmamar tagħhom ħalli jirċievu lezzjoni li tot għalihom, kompli kabbarna mulej kompli saħħaħna fil-fidi sabiex inroddulek il-tifħir tagħna, ir-ringrazzjamenti tagħna għal kif inti titratta magħna skont l-imħabba fidila tiegħek magħna. Amen. L-aħwa għal emilna hemm il-konsekwenzi. Xi ħaġa ovvja, xi ħaġa evidenti, illi jekk inti tiżra' għall-laħam, il-laħam se taħsad it-taħsir. Jekk inti tiżra' l-ispirtu, mill-ispirtu taħsad il-ħajja eterna. Anke l-istudenti konna ngħidulhom jekk qed tagħmel hekk hemm il-konsekwenza. U xejn inqas aħna u Ġesu hawnhekk ma' dawn in-nies illi kienu issa ilhom jopponuh u qiegħed jara li ħajibqgħu jirreżistu il-messaġġ ta' tama li qed joffrilhom jakkużhom u jixlihom illi avolja assumew l-awtorità biex jgħalmu lin-nies, infatti jgħidilhom poġġejtu fuq is-siġġu ta' Mosè, u frattant il-kariga tagħhom ma wettquhiex kif suppost. Minflok ma għenu lin-nies fixkluhom milli jitlu fis-saltna talla, dawn sfruttaw u ikkorrompew nies oħra, il-verità talla qalbuha, qalmu tradizzjoni tagħhom minflok xalbu l-profeti, qalbu l-prioritajiet, dak li kien importanti warbuh insewħ, dak li kien ħamerijiet affarijiet żgħar kapruhom, dejjem kienu jisolħu lin-nies kull ma jmissu jikkontaminawh bħal fatti Ġesu qalilhom intom oqbra mbajda.
kienu nies mimlin bil-kburija, ippretendew li huma ġusti, mentri fil-fatt kienu nies malevolenti, nies ħżiena u għar minn kollox qed jikkomplottaw biex lil Ġesu jiġġustizzjawh biex jeħelsu minnu. L-għar qatt il-viljakkerija tagħhom splodiet f'dan il-kumplott brikkun biex jippruvaw jeħilsu minn Ġesu. Dawn in-nies frattant kienu nies orgoljużi, proud, illi ħinkollu fuq il-sierhom kien hemm il-kelma aħna missierna Abraham. Ħinkollu kien jgħiduha li jiftaħru li għandhom discendenza fiżika minn Abraham li kien il-ħabib talla, u allura assumew li huma wkoll il-ħbieb talla. Mentri fil-fatt Ġesu kixifhom li huma wlied ix-xitan. Jista' jkun illi wieħed ikun delus daqshekk meta jassumi illi għandu relazzjoni tajba malla, meta fil-fatt jinsab taħt il-kundanna tiegħu. U fatti Ġesu hawnhekk isejħilhom serpenti u nisel il-lifat. Huma kienu jgħidu huma n-nisel talla. U Ġesu qalilhom intom nisel il-lifat. Nies estremament delużi u mhumiex rari dawn nies. Ara ma taħsibx li għandna biss xi specimen tagħhom f'xi mużew. Dawn nies madwarna fil-Kristjaneżmu in ġenerali issib ħafna minn dawn nies. Li assumu illi għax għandhom parentela, għax għandhom jgħixu f'kultura għajdula nisranija, allura ħobżhom maħbus u żejtu fil-kus meta fil-fatt ma jkun xejn minn dan. Kif għadna il-bastiment tal-boloħ huwa appakkjat bil-passiġġieri fuq. Appakkjat mhux wieħed lawlin. U allura fil-waqt li ejjew naċċertaw ruħna li maħniex wieħed minn dawk il-passiġġieri. Fl-istess ħin hawnhekk Ġesu kif tratta ma' dawn in-nies qed jagħtina wkoll xempju kif għandna ikollna l-kuraġġ li iva nurruhom id-delużjoni tagħhom. U frattant Ġesu waqt li qed iwissihom u jagħmililhom ċara fiex jinsabu l-pożizzjoni tagħhom, jibqa' sal-aħħar nett jesprimi xewqtu biex jindmu, biex ma jibqgħux f'din it-triq wiesa li twassal biss għat-telfien. Serpenti nisel il-lifat kif se taħarbu mill-kundanna tal-infern. Għamilt ikollok kuraġġ biex titkellem hekk ma' nies reliġjużi li kienu jgħoddu li nfushom li huma l-krema tas-soċjetà, li huma l-aħjar fost il-poplu ludi kollu. Hawnhekk però meta Ġesu jgħidilhom kif se taħarbu mill-kundanna tal-infern. Possibilment dan huwa l-ogħla sentiment ta' mħabba li Ġesu wera ma' nies li kien jaf li huma nies virtwalment bla tama. Għaliex ma kinux qed jikkonsidraw il-possibilità li da Ġesu ta' Nażaret huwa proprjament is-Salvatur mibgħut minn Alla f'din id-dinja tagħna. Ġesu jesprimi din il-ħniena u din il-kumpassjoni ma' dawn nies. Ġesu qed jirraġuna li jekk jiena l-imħabba Alla inkarnata fostkom, li huwa jien Emmanuel, Alla magħkom, u qegħdin tiġħduni u twarbuni u tirriġettawni. Jekk jien ma kkonvinċejtkomx, ma se jikkonvinċikom it-terrur Alla. Li Alla huwa nar li konsma. Alla li dawk li warbuh ma jifdal xejn għalihom ħlief ġudizzju. It-terrur Alla forsi għanqal lil dawn nies għall-azzjoni. Ġesu qed jisprim din l-imħabba ġenerali Alla li tintwera ma' kull sebħ, ma' kull għodwa li Alla jtella x-xemx tiegħu fuq il-ġusti u l-inġusti u jibgħat ix-xita fuq it-tabin u fuq il-ħżiena. Din it-turija, din l-esibizzjoni tal-imħabba ġenerali Alla, Ġesu għabek qed jesprimiha dawn nies illi jibqa' sal-aħħar nett avolja jaf li huma mwebsa, jibqa' jappellalhom
jibqa' jappellalhom. Ġesu hawnhekk allura x'qed jagħmel? Qiegħed qudiemna fatt qiebes u inflessibbli. Fatt innegabbli. Hemm infern. Nidru sbieħ u puliti jekk ngħidu l-infern ma jeżistix jew ħajkun vojt. Minn fom Ġesu li huwa l-verità nnifsu hemm infern. Hemm kastik dejjemi għal dawk li jibqgħu impenitenti, Bibbja tgħid illi huwa maqtuħ għal bnedmin għal kull waħda minnha. Li muktu darba biss u wara dan jiġi ġudizzju. Se tirċievi il-konsegwenzi jew il-barka skont kif inti tkun għex. Jekk inti membru ħaj ta' Kristu, Kristu jarfek u jgħidlek offi għalik għaddej tajbu fidil, idħol fil-ferħ ta' sidek. Però għal-ħżiena kif jgħid darbtejn Iżajja fil-ktieb tiegħu, għal-ħżiena m'hemmx sliem. M'hemmx sliem. U l-aħjar forma ta' sliem hija li konna sliem ma' Alla. Ma' Alla li offendejnieh, li ħadnija kontrih, li vilment ksirna l-liġi tiegħu ripetutament, għal-ħżiena m'hemmx sliem. Iżajja infatti jagħlaq il-ktieb tiegħu billi jgħid għax id-duda tagħhom ta' dan nies blandiema. Id-duda tagħhom mhix se tmut u n-nar tagħhom mhux se jintefa' u se jkunu abborriment jew stmerrija għall-umanità kollha. Dan il-tagħlim dwar l-infern isir aktar u aktar ċar fit-Testament il-Ġdid. Rivelazzjoni 14 jgħidilna illi l-ħżiena dak li jkunu warbu it-tjieba tal-għalejhom, dak li jkunu stmerrew l-Evanġelju dwar Ġesu Kristu, se jkunu itturmentati bin-nar u l-kubrit fil-preżenza tal-anġel qaddisin u fil-preżenza tal-ħaruf u d-duħħan tat-turment tagħhom jitla għal dejjem ta' dejjem u m'għandhomx mistrieħ nar u lejl. Tgħidli dax diskorsu bil-kubrit u bid-duħħan, ovvjament dan huwa lingwaġġ figurattiv. Il-Bibja tispjegalna r-realtà li bħalissa għajla nistgħu nimmaġinawha. Bħal ma nistgħux nimmaġinaw il-għena u l-feliċità tal-ġenna, min kapaċi jiddeskrivija. Hekk ukoll ma nistgħux nimmaġinaw il-waħx tal-infern. Però il-Bibja titkellem dwar nar li ma jintefiex. Il-piena interminabbli l-kastik kontinwu fir-ruħ u fil-ġisem, titkellem dwar id-dlamijiet ta' barra. Immaġina fid-dlam barra minn darek, fejn m'għandekx wens, m'għandekx faraġġ. Titkellem dwar il-biki u t-teżżis ta' snien. Dan kollu lingwaġġ metaforiku illi qiegħed hemmhekk biex iwissina. Però kultant il-Bibbja wkoll titkellem b'lingwaġġ tant ċar u litteru illi ħadd ma jista' jgħawġu, ħadd ma jista' jdawru. Ġesu pereżempju f'Mattew 25 jgħid illi l-impenitenti dawk li jmutu blandiema għad imorru fil-kastik etern imma il-ġusti fil-ħajja eterna. Għandin tarawa? Il-Bibbja tipproponilna żewġ destini eterni. Ħajja eterna mal-ħalliq tagħna jew kastik etern minn għandu. Dawn imorru fil-kastik etern. Impossibbli ndawru d-diskors ta' Ġesu biex ikun ifisser mod ieħor. Nkunu vera irresponsabbli ta' nfusna, però kif tafu l-aħwa l-idea tal-infern hija skandaluża fis-soċjetà tagħna vera. Hija skandlu illi issemmi l-infern fil-pubbliku aħseb wara tkun temmen fih. Għaliex dan? Għaliex in-nies huma tant feroċi kontra l-idea tal-infern? L-ewwel nett, irridu nirrealizzaw li ninsabu maqbudin f'kultura pagana. Malta m'għadix Malta tas-sittinijiet. Ja kultura pagana illi l-ewwel u l-aħħar kmandament tagħha jgħid tkun tolleranti. Tkun tolleranti
تكونش insensittiv il-proverbju tagħhom għex u ħallil mhijiex. Toqgħodx tiġi tdejjaqni bil-persważjonijiet u bil-fidi tiegħek bir-reliġjon tiegħek. Emmel li trid u ħallini nagħmel li rrid jien. Dik hija il-reliġjon tas-soċjetà tal-punent illum il-ġurnata. Ukoll l-idea tal-infern jikkontradixxi direttament il-filosofija tagħhom. Tiġġudikax. U l-infern huwa jgħidu li intom ġudizzju mingħand Alla. Ġudizzju mingħand Alla. Ġesu qal bżonn minn dak li għandu l-awtorità li wara li jkun qatel jixħed fl-infern. Ħafna drabi ndawruha illi il-midneb imur l-infern. Alla jissentenzja għall-infern. Għax Alla huwa l-mħallef ġust tal-umanità kollha. L-idea tal-infern tmur kontra il-filosofija tagħhom. Ukoll jargumentawlek l-infern jirrifletti ħażin fuq Alla li huwa mħabba. Alla ta' mħabba infinita, jekk jien ma nasax biex nittortura ġurdien żgħir, m'għandix qalb nagħmilha. Kemm kif jista' jkun li Alla li huwa mħabba jikkastiga nies fl-infern għall-eternità. Il-ħsieb tagħna qas biss jibda biex jimmaġina il-waħx tal-infern. Aktar minn hekk id-dnub fis-soċjetà tagħna huwa meqis bħala ċuċata sakemm ma tinqabadx, sakemm ma tbatix il-konsegwenzi li tinbat il-ħabs jew xi ħaġa. Id-dnub huwa ċuċata huwa skużabbli, aħna l-koll midinbin, aħna l-koll dgħajfa, huwa żball, faċilment jissewwa, però le. Id-dnub huwa vera reat li nagħmlu kontra Alla. Huwa delitt li aħna nagħmlu kontra Alla li huwa infinit fil-ġustizzja u l-qdusija. Jiena nifhem għala l-infern u għall-eternità. Għaliex sempliċi ħlejqa qatt ma tista' patti jew tagħmel tajjeb għal dak ir-reati kontinwi u innumerabbli li tkun għamlet matul ħajjitha kontra Alla infinit fil-qdusija tiegħu. Għaliex in-nies ma jemnux fl-infern, għaliex dawk li suppost jippritkaw jagħmlu l-infern rari jsemmuh. Parti mill-ħtija hija tagħna l-predikaturi li nibżgħu nsemmuh. Tal-aħħar għattilkom biex kemm huwa importanti li titolbu għalihom biex ikollna l-kuraġġ. Il-kuraġġ morali li dak li hemm fil-Bibja ngħiduh mingħajr tidwir mal-lewża. Laħwa flok nispekulaw dwar l-infern għax jistgħu jġuna ħafna affarijiet, ħafna mistoqsijiet fejn hu, kif se jkun. Flok nispekulaw dwar l-infern jew tkun xettiku dwaru, jew kollok dubji jeżistix jew le, jaqbillek issejjes il-ħajja tiegħek fuq dan l-avvertiment, fuq dan it-tussija ta' Ġesu. Serpenti nisel il-fat kif se taħarbu mill-kundanna tal-infern. Ġesu jaf aktar minnek vera, jaf xem lilin minn did-dinja, ir-realtà jafu għax ir-realtà hija tiegħu. Allura iva, iridu nidu azzjoni. Inutli noqogħdu ngħidu bħalma dawk in-nies fi żmienu għadu jitkażaw għax it-torri ta' Silwan waqa' fuq dak it-18 raġel qatilhom sobtu. U bdew jgħidu mela kienu vera midinbin dawn, Ġesu qalilhom le ngħidilkom però jekk ma tindmux tintilfu l-kol bħalhom. Tintilfu, ġifieri Malti ċar tmorru l-infern bħalhom. Iridu naraw x'azzjoni nistgħu nieħdu. X'azzjoni illi inti taħrab lejn Ġesu għar-refuġġju. Da Ġesu li qed iwissi kontra l-infern u waħdu jista' jsalvak mill-infern. Kif? Pawlu jgħidilna illi Ġesu illi ma kienx jaf dnub
Alla għamlu biex ikun dnub għalina biex aħna nsiru l-ġustizzja tal-Alla fih. Sentenza waħda, Pawlu jippreżentana l-Vanġelu. Jippreżentana kif nistgħu naħarbu mill-għada b'Alla espress fl-infern. Ġesu ma kienx jaf dnub, Ġesu li jgħix ħajja impeccabli, ħajja perfetta, l-uniku wieħed fuq l-art. Dik il-ħajja perfetta il-bsek bija biex inti ssir preżentabbli quddiem Alla. U joħodlok dnubietek. Alla għamlu dnub għalina. Għal dawk li jemnu fih. Ġesu sar dnub għalina. Tabba dik it-tabija ta' dnubiet, niftakru il-Pellegrin illi kien konvint minn dnubu u ħarab mid-daru kellu din il-tabija wara daru kienet qiegħda tifnieħ. U kienet qiegħda insapportabbli fuq daru. Pero meta wasal qudiem is-salib dik it-tabija nħallet minn miegħu, tgerbet mal-muntanja u sparixxiet fil-qabar. Ġesu dak li jeħilsek minn dnubietek biex aħna nsiru l-ġustizzja tal-Alla fih, biex aħna nsiru sewwa mal-Alla. Biex aħna niksbu il-paċi miegħu. Issa billi aħna ġustifikati bil-fidi għandna slim ma' Alla. Dak li għandna bżonn. Is-slim ma' Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Ħajkolli nissella fil-kliem ta' Charles Spurgeon hawnhekk fejn darba tkellem fuq l-infern u jgħid kultant in-nies toġġezzjona għad-dottrina tad-depravità totali. Id-depravità totali ġifieri l-Bibja tpenġina bħala nies ħażiena. Fil-kuxjenza tagħna, fir-rieda tagħna, fl-emozzjonijiet tagħna, fil-flemina, f'diskorsna, f'kull fakultà tagħna ħażiena. Ġesu jgħid jekk intom li intom ħżiena tafu tagħtu jittajba l-uliedkom. Il-Bibja tiddeskrivina bħala nies mejtin fil-ħtijiet u d-dnubiet. Mhux sempliċement għandi saqajja fekka imma nimxi xorta waħda, mejjed fil-ħtijiet u d-dnubiet. U Spurgeon jgħid kultant in-nies toġġezzjona għal id-dottrina illi tpenġi l-bniedem tant ħażin u tant maqtuħ minn Alla. Jekk il-bnedmin jagħtu darhom l-Alla bir-rabja, nifhimha jgħid. Jekk il-bnedmin jitwarbu minn Alla bil-ġustizzja, nifhimha. Iżda meta tant jobodu l-Alla illi lanqas biss iridu s-salvazzjoni tiegħu. Meta jirrifjutaw il-maħfra permezz tad-demm prezzjuż ta' Kristu, meta jippreferu jkunu kundannati milli rikonċiljati jew mħabbin mal-Alla, da juri li qalbhom hija estremament ħażina. Is-salib miċħud huwa l-prova l-iżjed ċara ta' qalb ħażina. Il-bniedem jippreferi illi jibqa' ħati u jibqa' jisfida lill-Alla aktarx milli jilqa' rikonċiljazzjoni li Alla ħadem għalina fuq il-Kalvarju. Dik turi il-ħażen nattiv fil-bniedem u fl-istess ħin il-ġustizzja tal-Alla illi finalment in-nies edewa tiegħu jikkonsinjhom fl-infern. Frattant, isimgħu daqsxejn. Is-serpenti nisel li fatt kif se taħarbu mill-kundanna tal-infern. Minħabba fekk ara jien se nibatilkom profeti u orrif u skribi. Minħabba l-fatt li intom tinsabu f'xifer id-dabien u wasaltu biex taqgħu fl-abbissi tal-infern. Minħabba l-fatt li intom qegħdin fuq l-adba tal-kundanna eterna. Nibqa' nibatilkom profeti u orrif u skribi. Araw l-imħabba tal-Alla. Illi jibqa' sal-aħħar wissina, sal-aħħar jiftilna għajnejna, sal-aħħar jgħidilna. Dawn l-iskribu l-orrif u l-iskribi huma proprjament l-evanġelisti u l-għalliema fil-knejjes inferxin illum il-ġurnata mad-dinja kollha. Li qegħdin jagħtu avvertiment twissija ftina il għaliex it-tieni ċans m'hemmx. It-tieni ċans m'hemmx. Thomas Watson il-wet mill-Puritani antiki jgħid illi il-ħżiena donnom juru reverenza kbira għad-isim mejta.
Jikkanonizzaw il-qaddisin mejta iżda jippersegwitaw qaddisin ħajjin. Għaliex? Għax hawnhekk qed jgħidilna illi xi wħud minnhom minn dawn in-nies illi jiġu jiftħulek għajnejk, xi wħud minnhom għad toqtluhom issalbuhom mhux tal-li ma taċċettawx il-messaġġ tagħhom mingħand Alla. Toqtluhom issalbu xi wħud minnhom issawtuhom fis-sinagogi ta' kont tippersegwitawhom minn belt għal belt. Alla jwassal il-messaġġ tal-imħabba, Alla jkħabb id-dinja illi ta' l-aħjar u l-eżes tiegħu l-ibnu stess biex kull min jagħmel fih ma jintilifx fl-infern. Iżda jkollu l-ħajja eterna. U frattant x'isir minn dawn il-missjonari, minn dawn l-evanġelisti, minn dawn il-predikaturi, ħafna minnhom toqtluhom u tippersegwitaw. Hija storja twila u imdemmija. Bdiet mill-bidunet minn żmien Abel maqtul minn ħuh stess Kajjin. Ħalli jiġi fuqkom id-dem ġust kollu mxerret fuq l-art. Mid-dem ta' Abel il-ġust sad-dem ta' Zakkarija bin Barakija li qtiltu bejn is-santwarju u l-artal. Ġesu qed jgħidulhom morru qraw il-Bibja tagħkom. Dakinhar kienet it-Testament il-Qadim tagħna. Però l-arranġament tal-kotba kien differenti. Vera l-ewwel ktieb il-Ġenesi, l-aħħar ktieb tagħhom kien it-tieni ktieb tal-Kronaki. U l-aħħar martri li semma f'dak il-ktieb huwa Zakkarija bin Barakija. Ġesu qed jgħidulhom l-istorja li tagħkom Alla, l-istorja ispirata tiegħu, mill-bidu sa tmiem għandek sensiela twila ta' nies illi spiċċaw ħażin, maħbutin u attakkati minn nies ħżiena. Abel sa Zakkarija bin Barakija. Din it-taqtija, din konflitt bejn id-dlam u d-dawl kienet u tibqa'. Kienet u tibqa' sal-jum meta Ġesu jidher għat-tieni darba mal-anġli setana tiegħu. Dil persekuzzjoni organizzata tinsab anke fil-Kristjaneżmu in ġenerali. Fil-Kristjaneżmu għandna storja twila ta' persekuzzjonijiet ta' nies twajba, bħalma kienu l-Lollardi fl-Ingilterra speċjalment, bħalma kienu l-Valdiżi fi Franza u fl-Italja, bħalma kienu l-Hussiti fil-Bohemia fejn illum hemm iċ-Ċekoslovakkja u gruppi oħra, dawn kienu prekursuri tal-riforma protestanta, kienu 100 sena, 200 sena, 300 sena qabel ma bdiet ir-riforma. Il-persekuzzjonijiet organizzati bil-barka tal-Papa hija xi ħaġa tal-waħx, xi ħaġa li tbikkik. Ġesu kellu raġun jgħid li minn Abel sa Zakkarija dan il-konflitt ikompli. Ma innutaw jgħidulhom illi intom tiltu bejn is-santwarju u l-artal, dawk l-affarijiet, il-delitti kollha tal-passat. Ġesu qed jgħidulhom ħtija tagħkom għax intom kompliċi magħhom. Kompliċi magħhom. Intom tiltu fil-li persegwitaw lil Ġesu allura saru identifikati mal-antenati għat-tiela tagħhom. Tassew ngħidilkom dal-ħwejjeġ kollha qatt jiġu fuq dil-ġenerazzjoni. Il-konsekwenza vera, konsekwenza inevitabbli. Ma tistax taħraba inevitabbli jekk inti ħatta kontra Alla, kontra l-mħabbat, kontra illi hu innamra ma' ruħek u prova jiġbdek u tak il-barkiet tiegħu maħsubin biex iwasluk għall-indiema u inti tajtu darek, għajta tih darek. Tassew ngħidilkom daħweġ kollha qatt jiġu fuq dil-ġenerazzjoni. U hekk ġara li dik il-ġenerazzjoni tal-Lut fis-sena 70 kienet iġġudikata. Alla bat l-armata Rumana bħalma fl-antik kien bat l-armata Assirjana u l-armata Babilonjana kontra n-nies stinati tiegħu illi baqgħu fl-idolatrija u baqgħu fl-immoralità u fil-ħażen minkejja it-twissijiet tal-profeti għal darba oħra l-istorja tirrepetu ruha id-darba ir-Rumani kellhom jeqirduhom. Erdu l-Ġerusalem, erdu t-Tempju u l-Lut kollha ġew sparpaljati mad-dinja kollha. Tkaċċew minn pajjiżhom. Il-konsegwenza għal dawk illi ma jħadnux, ma jirċevux il-ħniena ta' Alla lejhom murja fi Kristu Ġesu.
Ġesu diskors huwa qalil vera, hawnhekk huwa qalil għaliex qisu qiegħed irid jaqsam blata. Ma tistax tuża rixa biex taqsam blata vera. Xi trid? Trid mazza kbira u tagħti. Ġesu qalilu bir-raġun. Għax kien hawn nies imwebsa. U l-bniedem kapaċi jitwebbes kontra Alla. Jibqa' jippretendi illi huwa ħabib ta' Frattant huwa tant fossilizzat fit-tnub. Però naraw ukoll it-tenerezza ta' Ġesu. Il-ħnina tiegħu. Għadha xejn din il-lamentazzjoni tiegħu fuq Ġerusalem żara kemm il-darba matul ħajtu. Regolarment. U x'kien jara hemmhekk? Abbużi, it-tempju maqlub f'dar tan-negozju, immaġinawta. Tempju mibni għal qima tal-Alla fejn isir it-talb, maqlub f'negozju biex iħaxnu bwietom. Ja Ġerusalem, Ġerusalem, li toqtol il-profeti u tħaġġar il-dawk mibgħutin għandha. Ġerusalem il-belt tal-Alla. Alla rabat ismu ma' Ġerusalem u frattant in-nies kif trattaw il-messaġġiera tal-Alla? Ħaġġruhom, qatluhom. Kemm il-darba jgħid, kemm sikwit xtaqt niġma' tfal tiegħek flimkien bħalma roqqa tiġma' l-flieles tagħha taħt ġbien ħajt. Qatt rajtu xi roqqa? Jiena meta kont żgħir kont nara roqqa. U tiġbor jew tpoġġi fuq il-bajt u mbagħad meta jfaqsu tieħu ħsiebhom tifrexek ġbien ħajja fuqhom. Stampa tenera ħafna tal-għoża. U Ġesu qed ixebbaħ lil nnifsu ma' dil roqqa illi tassess u tixtieq l-aħjar għal dawn il-flieles tagħha. Immintom ma riddux jgħid. Wow! Ġesu li huwa il-ħabbej ta' ruħna u aħna nirrifjutaw dik l-imħabba. Kemm il-darba fl-Iskrittura infatti Alla jesprimi li nnifsu, per eżempju f'Salm 81, li kieku l-poplu tiegħi jobdini. Kemm imbierku kieku? Jew jgħid m'hemmx illi tobduni timxi fit-traqat tiegħi. Alla sikwit juża dal-lingwaġġ biex daqshekk mhux qed jgħid illi huwa limitat fil-qawwa. Jew li mhuwiex sovran kompletament fuq kollox u kulħadd. Imma dawn l-espressjonijiet tiegħu jiżvelaw juruna aspetti essenzjali dwar il-karattru tal-Alla. L-ewwel nett illi huwa mimli kumpassjoni. Huwa sinċerament twajjeb lejn kulħadd. Twajjeb lejn kulħadd. Anke lejn l-annimali, anke lejn l-iċkendudu, Alla twajjeb lejn kulħadd. It-tieni illi Alla wkoll jixtieq illi l-bnedmin jagħmlu tajjeb u mhux il-ħażin. Meta nagħmlu l-ħażen inkunu qegħdin inġibu disfatta u traċedja fuq nafusna. Ukoll dawk l-espressjonijiet li kieku l-poplu tiegħi jobdini. Bihom Alla juri li ċertament ma jieħux pjaċir bit-telfien tagħna. L-infern huwa reali, l-infern jeżisti. Hemm ħafna rwieħ fl-infern diġà. Però Alla ma jħux pjaċir bit-telfien tal-ħżiena. Eżekjel 33 vers 11. Ejdilhom qed jgħidu l-profet, ejdilhom. Żgurament daqskemm jinnejx jiddikjara s-sit Alla. Ma nieħu ebda pjaċir fil-mewt tal-ħżiena. Iżda aktarx illi jduru minn traqathom. Alla jgħid li n-nies iduru minn traqathom il-ħżiena u jgħixu duru mill-modijiet ħżiena tagħkom. Dan huwa l-appell tal-Alla, huwa appell sinċir, u appell mill-qalb divina. Biex il-bniedem ma jibqax fit-triq tar-rovina. Għalfejn tridu tmutu, poplu ta' Iżrael. Alla qed jindirizza lil poplu tiegħu stess. Bħalma llum fil-Kristjaneżmu ħafna nies jassumu illi għalina okej.
u Alla qed jibqa' jappellana duru mill-modijiet ħżiena tagħkom. Alla ċertament jaf minn qabel min se jindem u jsalva. Jaf minn qabel il-għaliex u nnifsu għażel lil xi wħud. Meta nitkellmu dwar il-predestinazzjoni qegħdin ngħidu li Alla jaċċerta il-mħabba tiegħu, l-mħabba salvivika tiegħu titwassal għal dawk in-nies li huwa kien jafu minn qabel li ismijiethom huma fuq il-ktieb tal-ħajja. Kristu hawnhekk qiegħed allura qiegħed jgħidilhom kemm xtaqt li niġborkom bħal maqroqqa tiġmal fliles tagħha taħt ġwien ħajja u ma ridtux. Kristu hawnhekk qiegħed jesprimi dan il-karattru tal-Alla. L-emozzjoni murija hija dak is-sentiment profond u sinċir illi jinsab f'armonja perfetta mar-rieda tal-missier. Il-missier irid li l-bnedmin jieqfu jduru lejh. Duru lejja, truf kollha tal-art għax jien Alla u m'hemm ħadd ħliefi. Dik hija x-xewqa ta' dik l-appell, dik l-istedina tal-Alla. Però ninnotaw klaxjatura bejn din ix-xewqa tal-Alla u r-rieda stinata tal-bniedem. Intom ma ridtux. Hemm hija traċedja. Intom ma ridtux. Kristu hawnhekk qiegħed jitratta ma' nies li għandhom rieda ribelluża kontra Alla. Ribelluża u deċiża kontra Alla. U allura it-tort għala wieħed jintilef, għala wieħed imur l-infern. Tiegħu biss. Intom ma ridtux. Ġesu jgħid fi-Ġwanni 5 l-Iskrittura tixhed dwari qed jgħidulhom in-nies, frattant intom ma tridux tiġu għandi biex ikolkom il-ħajja. Ta' min huwa t-tort? Tan-nies. Ma tridux tiġu għandi. Spurgeon għal darba jgħid, nemmnu b'fermezza li s-salvazzjoni jkollha kemm hi b'grazzja. Imma nemmnu wkoll b'daqstant determinazzjoni illi r-rovina tal-bniedem hija kompletament ir-riżultat tad-dnubu stess. F'miħa waħlu jekk nintilfu fija nnifsi. Jekk fija nnifsi. Nkun irriġettajt lotja b'xejn tal-ħajja eterna. Għax il-ħlas tad-dnub huwa l-mewt. Imma lotja b'xejn tal-Alla ħajja ta' dejjem fi Kristu Ġesu ibni. Id-dwejjaq, l-għali illi Alla iħarsel l-bniedem qed joffrilu din l-lotja u l-bniedem jagħtiha bis-sieq. Jirreġetta. Spurgeon kompli jgħid. Hija rrieda tal-Alla li salva l-bniedem. Hija rrieda tal-bniedem li tikkundanna l-bniedem. Nerġa' naqraħilkom. Hija rrieda tal-Alla li salva l-bniedem. Hija rrieda tal-bniedem li tikkundanna l-bniedem. Allura rett, allura ġust, allura blata fih m'hemm ebda ħażen. U gwajalinek naħsbu li nistgħu nakkużaw l-Alla b'xi ħaġa. It-tort tat-telfien tal-bniedem ja fih innifsu. Fih innifsu. Alla irid u infatti salva l dawk kollha maħtura minnu stess. Hawnhekk naraw kif is-salvazzjoni finalment hija lotja tiegħu, lotja sovrana tiegħu. Fit-tieni ta' Pietru naqraw li s-sik ma jiddewwimx dwar it-twettiq tal-weda tiegħu bħalma xi wħud jikkonsidraw id-dewmien. Iżda huwa paċenzjuż magħkom, qed ikellem lill-aħwa, qed jikteb ittra lill-insara, Kristjani bħalna. U qed jgħid huwa paċenzjuż magħkom billi ma jixtieqx li xi wħud jintilfu, iżda li kulħadd jasal għall-indiema. Jiġifieri, dawk kollha li Alla ħatar minn qabel li għandhom jemnu, Alla jibqa' paċenzjuż magħna minn ġenerazzjoni għall-oħra sabiex il-koll kemm aħna naslu għas-salvazzjoni. Dawk kollha li għalihom Kristu miet fuq is-salib, iva infallibilment se jinġabru,
fiħdan Ġesu u jirċievu minn għandu il-ħajja eterna. Ġesu darba qal lin-nies tgemmgmux bejnietkom, toqgħodux tgergru bejnietkom. Ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-missier li bagħatni ma jiġbdux u jiena tinqajmu fl-aħħar jum. Min jaħdem is-salvazzjoni għalina? Alla. Alla waħdu. Waħdu. M'għandux bżonn l-għajna tiegħek. Nassugurak. M'għandux bżonn l-assistenza tiegħek jew il-kontribut tiegħek. Ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-missier li bagħatni ma jiġbdux. Huwa Alla l-missier li jiġbidna lejn Ġesu Kristu. Għax kieku minna nfusna ma mmorrux. Ġesu qed jgħidilna intom ma ridtux. Il-bniedem ma jridux il-Alla. Imma Alla jrid lill-bniedem. U allura jiġbed lil xuħud lejn Ġesu Kristu. U Ġesu jassigurana li jien għad inqajjimhom fl-aħħar jum. Iva, il-bniedem huwa tant għadu tal-Alla li kapaċi mhux biss u ma jmux bl-intima li Alla, imma jfixkel il-ħadd ieħor. Ftakru Ġesu x'qal lill-Fariżej, gwaj għalikom skribu Fariżej ipokriti, għax tagħlqu saltnet tismgħu tfittxu n-nies, intom infuskom ma titlux, lanqas tippermettu l dawk daħlim li jitlu. Tfixklu l-ħadd ieħor. Xi ħaġa komuni, ħafna. Ħafna. Illi dawn il-tapasi professuri u nies bit-titlu wara isimhom jew qabel isimhom jimlewlek moħħok bid-dubji dwar l-iskrittura li fiha l-iżbalji, ma tistax taf da, ifixklu ħadd ieħor illi jkun se jidħol. Il-bniedem kapaċi fixkel imma il-mulej omnipotenti xorta waħda jiġbor dawk tiegħu xorta waħda. Fittixhom, isibhom, jgħannaqhom miegħu, jinkurnhom bit-tjieba tiegħu. Vers 130 Ġesu jkompli jitqara, darkom qed titħallilkom id-deżolata għal darb'oħra l-idea tal-konsekwenza. Irrifjutajtu lill-Messija tal-Alla? X'se jiġrilkom darkom qed titħallilkom ħerba. Traċedja, bla futur. Fatt-il-Lut kienu imwarba bħala awli tal-Alla. Alla ċertament għandu l-fdal tiegħu minn fost il-Lut. U għandu wkoll fdal minn fost il-ġentili. Dik hija l-Knisja tal-Alla. Għandek Lut u ġentili illi jemmnu fl-Evanġelju flimkien jiffurmaw knisja waħda. Darkom qed titħallilkom id-deżolata x'ngħidilkom intom se tarawni missa l-qudiem sa ma tgħidu mbierek minn ġej fisem il-mulej. Ġesu qed ipoġġi tama hawnhekk. Għal kull qed jisimgħu illi it-tama hija illi nkun kapaċi ngħidu imbierek minn ġej fisem is-sit. U l-Ispiritu Santu li għatina l-ħila u l-qawwa u l-konvinzjoni li ħarsu lejn Ġesu biex naraw bħala l-ankra tas-salvazzjoni tagħna, bħala l-bidu t-tmiem tal-fidwa kollha tagħna. L-ama spiritwali tagħna titneħħa biss meta l-Ispiritu Santu jneħħi dak il-velu quddiem għajnejna biex naraw l-eċċellenza u l-ġmiel ta' Ġesu Kristu. Kemm huwa adekwat għalina, kemm ta' bilħaq bih innifsu jikkanċella ħtijietna kollha, jippurifikana meħtijietna u jippreżentana bla difett u bla makja quddiem il-missier. Allura għad fadal tama għan-nies stinati, għan-nies ribelli hemm tama. Jekk iddur lejn Alla, dur lejn Alla. Alla qed jikmandak, mhux qed jistiednek. Sadina hija dgħajfa wisq, sadina tista' poġġija fuq il-gradenza u tinsija. Wakkmant tal-ġid tiegħek. Dur lejja, altrimenti darkom titħallilkom id-deżolata. Kristu illi der l-ewwel darba, der bħala l-ħaruf illi neħħi d-dnub tad-dinja. Jiġifieri, dawk kollha illi xi darba oħra ħad isalvaw, ħajsalvaw bi Kristu l-ħaruf. Bebda mod ieħor, bebda reliġjon oħra, mhux bil-ħila tagħhom, bil-mewt sostituzzjonali tiegħu fuq is-salib. Kristu li jmut minn flok in-naċ tiegħu, ir-rajt tajjeb li jmut minn flok in-naċ tiegħu. Der l-ewwel darba u se jidher għat-tieni darba biex
jiġġudika d-dinja. Jalla nkunu kapaċi ngħidu f'dakinhar imbierek minn ġej fisem is-sit. Għax dan huwa l-avveniment li qegħdin nistennew illi riswat jerġa' jiġi. Qed nistennewh bil-ħerqa, mistennija, jew kellha b'apatija u indifferenza. Jekk b'apatija u indifferenza jew forsi tgħidu għadqod timlili moħħ. Qed turi l-istat ta' ruħek fiex tinsab quddiem Alla. Il għaliex it-tama kollha tagħna hija miġbura fih. Li nkun kapaċi ngħidu mbierek minn ġej f'isem il-mulej. L-aħwa aħna maħluqin ġbijat Alla. U Alla għamilna responsabbli ta' imienna stess. Dur. Mur għan Ġesu. Issa stess. Toqgħodx tgħidli ħadd ma jifhem kollox. Ma nafu ħaġa waħda. Illi jien u int bidmin kbar ma' Kristu huwa Salvatur kbir. Amen.